Rapporti persistenti qed jindikaw li Vincent Muscat indika isem ta' persuna li kienet involuta fil-politika u li kienet imdaħla f'każi ta' kriminalità organizzata. Iżda dwar dan, il-Prim Ministru qal biss illi l-informazzjoni li għandu sissa ma turix hekk. Hemm investigazzjonijiet sissa, l-riżultat ta' dawk l-investigazzjonijiet ma jurix li kien hemm persuni li huma fil-politika li huma konnessi, però naturalment dwar dak kollu li joħroġ mill-eżitu tal-investigazzjonijiet imbagħad ikun il-Kummissarju tal-Pulizija jew l-Avukat Ġenerali li jagħtu rendikont dettaljati. Konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħaxija l-Prim Ministru Robert Abela qal illi ma hemm ebda talbiet pendenti għal proklami oħrajn dan wara illi l-Koħħu ingħata maħfra presidenzjali dwar każ li huwa separat mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Bil-Prim Ministru jikkonferma li baqa' preżenti fil-laqgħa tal-Kabinett meta ttieħdet din id-deċiżjoni tal-proklama. Kien hemm konflitt ta' interess, ġifieri dwar din, Prim Ministru? Ma kien hemm ebda konflitt ta' interess, jiena qdejt id-doveri tiegħi skont il-Kostituzzjoni. Dan minkejja li fil-passat Abela kien avukat tal-Aħwa Aġus illi diġà semmew bħala l-persuni li potenzjalment ġew arrestati fir-rejds tal-Pulizija. Mistoqsi għaliex ħlejna 3 snin qabel saru l-arresti tal-persuni illi issupplixxew l-esplussiv, il-Prim Ministru naqas milli wieġeb qal biss illi dan l-omiċidju ġab dispjaċir. Arresti li l-Korp tal-Pulizija stess ikkonferma li kienu relatati mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u anke mal-qtil tal-avukat Carmel Kirkhope. Abela irrepeta kemm il-darba illi l-istituzzjonijiet qed jaħdmu.